Pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika illi tfassal għabbażi ta' sitwazzjoni bla preċedent illi l-pajjiż affaċċja fl-aħħar xhur minħabba l-pandemija COVID-19. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet illi mexxew id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn u l-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna huma jispjegaw aktar il-miżuri imħabbra mill-Prim Ministru it-tnejn. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn qal li l-fatt li l-Gvern issa huwa f'pożizzjoni li jiddiskuti kif se jagħti l-ħajja mill-ġdid lin-negozji u l-kummerċ li għandu jerġa' jibda jsir juri kemm mexa baqal tul il-pandemija. Hawn spjega wkoll kif dan l-istimolu ekonomiku jippromovi l-importanza li wieħed jieħu ħsieb saħħtu fosthom bid-diversi għajnuniet lin-negozji li kienu kostretti inaqsu l-ammont ta' klijenti li jridu jaqdu minħabba il-miżura tad-distanza soċjali. Is-soltu għandek ristorant b'20 mejda, illum qed ngħidulek biex ikun safe għalik u għall-klijenti tiegħek illi tridhom jerġgħu jiġu u jkollhom kuraġġ li jistgħu jiġu għax jafu li hemmhekk is-saħħa tagħhom hija mħarsa, imma minflok 20 mejda għandek bżonn tagħmel 12 jew 10. Imma allura mhux qed inħalluk tagħmel waħedek dak, qed nitolbuk tagħmel dak is-sagrifiċċju, imma qed ngħidulek isma' kien għax inti qed tagħmel social distancing u allura ħajkollok inqas mwejjed, nieħu eżempju. Ħanejnuk fil-kont tad-dawl l-ilma. Il-figuri ta' każijiet attivi ta' COVID-19 u l-fatt illi issa ir-rata ta' firxa tal-virus issa niżlet għal 0.6% taw raġun li l-Gvern inaqqas il-miżuri bil-mod. Minkejja dan il-Deputat Prim Ministru spjega li f'każ li fil-futur xi pandemija oħra terġa' tfaqqa, Malta hija preparata tajjeb mill-aspett ta' saħħa pubblika biex tilqa' għaliha. Hawnhekk ħeġġeġ biex kulħadd jieħu t-tilqima tal-influwenza u illi fil-fatt il-Gvern qed jaħdem biex jitlaqmu id-doppju ta' persuni illi s-soltu jieħdu din it-tilqima. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna spjega kif dan il-pjan tfassal fi żmien fejn setturi sħaħ kienu f'lockdown kawża tal-pandemija COVID-19. Qal illi priorità ewlenija tal-Gvern hija salvagwardja tal-impjiegi illi l-ħaddiema għandhom igawdu fit-tul. Fil-fatt ix-xewqa tal-Gvern Malti hi li l-ekonomija Maltija tirpilja u tkun sodisfaċenti mill-ġdid. Spjega kif dan il-pjan il-Gvern rid jagħmel kuraġġ lil dawk l-industriji li se jerġgħu jiftħu l-bibien wara l-pandemija, fosthom dik tat-turiżmu u l-kummerċ. Dan billi fost l-oħrajn jibqa' jħallas il-pagi tal-ħaddiema li huma eliġibbli għall-għajnuna fil-ħlas tal-pagi u s-sussidju fil-kontijiet tal-enerġija għan-negozji għat 3 xhur tas-sajf. Fuq kollox qal li kien kruċjali għall-Gvern li l-effett tal-miżuri jibda jinħass minnu fih. L-iskop tagħhom illi ma nidħlux f'komplikazzjoni tal-ix on paper tagħmel tat-taxxa kemm sabiħa. Kulħadd turida, imma tiġi s-sena d-dieħla biex tiddikjara u mbagħad tħoss l-effett tagħha sentejn oħra. Too late. Għandna bħalma qal id-Deputy Prime Minister qed nitkellmu fuq ossiġenu li rridu nagħtu l-ossiġenu lin-negozji lil kulħadd. U rridu illum. Għada huwa too late. U għalhekk huwa pjan li qiegħed it-targetjat fuq is-sitwazzjoni ta' pajjiżna llum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.